U biex il-bambin jitina grazzja li nevitaw il-korra li għedha tufuni. Il-bija nirringrazzja li kulħadd il-dawk li jenuni, il-dawk li tlabt illi għandi bżonn l-għajnuna tagħhom u l-għajnuna tal-bambin. Bidmuħ fajnih, emozzjonat u mimli gratitudni. Joseph Malija rċieva l-Premju Ewlieni Anzjanità Attiva għas-sena 2024 waqt serata li ċċelebrat l-anzjanità attiva. Minkejja li huwa nieqes mid-dawl ta' għajnejh u jsofri minn ta' kundizzjonijiet, Malija ħasem f'maratona bis-siġġu tar-roti biex irawwam kuxjenza u jinħoloq għarfien dwar l-għaqda Puttino Cares. B'356,000 pass sa' Diċembru, Malija mhux biss kien parteċipant, iżda koordina l-maratona. Għaġbajtni għawin imma għomt u wasalna fejn wasalna. Malija kien deskritt bħala persuna ta' ispirazzjoni għal nies ta' madwaru. Minħabba li minkejja l-età u l-kundizzjoni fiżika tiegħu huwa supera u għeleb il-limitazzjonijiet billi mhux biss ikun attiv, iżda jgħin konkretament lil dawk li qed isofru minn mart u kundizzjonijiet. Bitter ukoll ta' xogħlijiet artistiċi li liħ minnhom mara l-anijiet filantropiċi. Waqt l-attività tħabbru wkoll rebbieħa f'sitt kategoriji distinti. Is-Sur Emanuel Paġ bħala rebbieħa l-Premju Innovazzjoni u Teknoloġija, il-Premju Anzjanità Kulturali ngħata lis-Sur Karmenu Malija, il-Premju Anzjanità Sportiva ngħata lis-Sur Joe Bajada u l-Premju Volontarjat fl-Anzjanità ingħata lis-Sinjura Doris Zamit. Il-Premju Solidarjetà Interġenerazzjonali intrebaħ mill-Melliħa Home, Janet Farrugia u Josef Zara Kutajer. Preżenti għall-avveniment kien hemm il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Joe Etienne Bella, u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Malcolm Paul Aġuż Gallia. Fl-indirizzi tagħhom huma faru l-ħidma dejjema ta' dawk kollha involuti biex il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tibqa' mtejba. Fil-waqt li jenfasizzaw l-importanza li l-anzjani jibqgħu rispettati u mogħtija l-opportunità li jagħmlu parti sħiħa mill-komunità. Fil-messaġġ tagħha l-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono qalet li s-soċjetà Maltija għandha tħossha grata u fuq kollox fi dmir li tirrikonoxxi li l-anzjani bħala bażi importanti fis-soċjetà.